Fl-istess dar li mal-bib tagħha nstab imsallab il-ġeru 12 sena ilu kien seħħ delitt. F'dar il-loġoġġ ta' Triq il-Kbira l-Mosta fis-16 ta' Frar tal-1999 Franġisku Buħaġar li kellu 69 sena qatel l-loħtu Marija ta' 76 sena b'tir ta' pistola wara argument fuq toast. Għal dan id-delitt l-anzjan weħel 10 snin ħabs li temm jiskontom fix-xhur li għaddew u issa reġa' lura jgħix il-Mosta iżda f'dar oħra. Peress li l-kelba nstabet mejta mal-bib tad-dar li fiha seħħ qtil b'nota li tgħid tbatija li għaddiet minnha l-kelba tirrappreżenta tbatija li għaddej minnha jien, il-pulizija ħasset li kellha tkellem lill-anzjan. Madankollu News huwa infurmat li l-anzjan ċaħat li kienu li qatel il-kelba. Il-pulizija anke talbet lill-anzjan biex jikteb xi ħaġa biex jaraw jekk il-kitba tiegħu taqbilx ma' dik li kien hemm fuq in-nota. Il-kitba ma qablitx. Issa l-pulizija qed tinvestiga il-fingerprints ta' fuq in-nota. Meta konna fi Triq il-Kbira l-Mosta illum ġirien kelmuna fuq dak li ġara. Għalkemm ħadd minnhom mara l-kelba titwaħħal jaħsbu iżda li l-ġeru kien diġà maqtul u msallab meta twaħħal mal-bib. Qalu li iktar jemnu li din kienet tip ta' vendikazzjoni jew logħba moqżieża milli xi ħaġa li jagħmel l-anzjan. Jekk ix-xena li nstabet il-bieraħ hawnhekk għandix taqsam jew le mal-delitt li sar fl-1999 tkun tista' tivverifikah biss l-investigazzjoni tal-pulizija. Iżda dan il-każ seħħ wara żewġ każi oħra ta' ħruxija fuq annimali li ingħataw prominenza fil-medja. Il-medja f'dan il-każ x'għandha x'taqsam iżda? Tkellimna ma' Dr. George Mallija, lecturer tal-komunikazzjoni fl-Università. Il-medja toħloq ċertu sensazzjonaliżmu apposta ċertu punt, appuntu biex il-każ jixteret u dak li jkun ħoss il-ħasra. Iżda wieħed mill-effetti possibbli ta' din l-attenzjoni kollha hija li l-atti jkunu kkupjati. F'ċerti nies dan biex ngħidlek l-informazzjoni li qed toħroġ qed tintuża bħala mudell biex jibnu fuqha għal raġunijiet tagħhom, jista' jkun biex jbattu għal xi ħadd, jista' jkun attwalment biex jaħqru il-klieb, jista' jkun biex huma stess jispiċċaw fil-medja.